Kull tifel u tifla ħaqhom jirċievu l-aħjar u għalhekk l-investiment fis-sistema edukattiva u mifrux biex jilħaq il-potenzjal ta' kulħadd. Dan kien espress mill-Prim Ministru Roberta Bela waqt li żar wieħed miċ-ċentri ta' riżorsa f'Malta, is-San Miguel Primary Education Resource Center f'Pembroke. Dan iċ-ċentru hu wieħed minn 5 f'pajjiżna li ħareġ tfal ta' bejn it-3 u l-11 sena b'diffikultajiet komplessi ta' tagħlim. Iċ-ċentru li għandu riżorsi bħal hydrotherapy pool u multi-sensory room bħalissa joffri wkoll servizz ta' skola sajf fejn attwalment jattendu 24 student. Dr. Bela qal li l-edukazzjoni ta' kwalità tiġi mill-investiment u l-ħidma b'dedikazzjoni tal-edukaturi u li wara l-aqwa ftehim li ġie ffirmat għalihom issa se jgawdu minn kundizzjonijiet u pagi ferm aħjar u ringrazzjahom tal-ħidma tagħhom li wettqu b'tant imħabba. Il-Prim Ministru żaru ltaqgħu wkoll mal-istudenti li jingħataw esperjenza edukattiva bbażata fuq kurrikulu sensorjali u pjan ta' tagħlim infassar skont il-ħtiġijiet personali. Waqt iż-żjara ntqal ukoll li jekk kif daħal fis-semm il-ftehim settorjali ġdid, dawn iċ-ċentri bdew jissejħu bħala skejjel f'pass ieħor favur aktar inklużjoni hekk kif m'għandix teżisti distinzjoni bejn l-iskejjel. Jakkumpanja lill-Prim Ministru kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima.